Il-gwerra kienet bdiet tħalli l-effetti tagħha bil-poplu Malti kien jattibat il-ġuħ u l-aks. Malta kellha ħtieġa kbira l-ikel u bżonn ta' mediċini. It-tieni gwerra dinjija se kienet ilha għaddejja 4 snin u pajjiżna kienet fadallu biss ftit provisti għal ftit jiem. Lejn Malta kellhom jaslu 17 il-bastiment, waslu biss 5 rnexxilhom jeħilsuha mill-illa tal-għadu bi vjaġġ li waqaf f'Ġibilta. Il-vjaġġ ra serja ta' attakki mill-għadu fosthom minn 540 ajruplan, attakki minn sottomarini u kif ukoll attakki minn fuq il-baħar. L-għadu rid jeqret għal kollox din l-operazzjoni kif kien konxju li Malta kienet waslet fit-tarf u lesta li ċedi jekk ma tasalx għajnuna mill-allejati. Lejlet Santa Marija l-poplu dar talb lejn l-Assunta u fl-14 ta' xahar del-konvoj Operation Patistil dieħel fil-Port il-Kbir. Net News tkellem ma' Giovanni Te Martino fejn irrakkonta il-ħruxija tal-gwerra u kif ukoll l-attakk li kien seħħ fuq ir-rotunda tal-Mosta. Meta waqgħet il-bomba jien kont fix-shelter hemm taħt, hemmhekk hemm ix-shelter. Hemm bokka hemm u bokka hemm. Kont mommi hemm taħt, jien tifel żgħir. Jiġifieri. U x'ħin tlajqu f'daqqa waħda bġew parti ta' nies hemm jiffullaw bix-shelter għax kienu fil-Knisja n-nies. Kien hemm missiera u ħejja hemm il-Knisja u ħarġu kien hemm xi 300 ruħ. Ħarġu biex jidħlu fix-shelter. Għax tista' taħseb hekk niex konfużjoni kien hemm. U kien hemm raġel beda jgħajjat għax kien hemm ħajjat fix-shelter għax kien hemm rejt kbir ħafna jiġifieri, minn hemm isfel tinduna l-art kif tibda intom ma tifhmuhiex għax la ma tkunx doqta ma tifhimiex is-sitwazzjoni. Hemm taħt tistenda li se tintrada bħaj jiġifieri. U beda jgħajjat nofs il-Knisja mwaqqa. Hawnhekk kien isu battleground il-pjazza ġifieri, dak l-irmiet iswed hawn tal-bombi għax il-Knisja minn barra dik il-bomba waqgħu dak il-kamp nar hemmhekk kien imtajjar il-weraq. Waqgħu iżjed bombi fuq għall-koppla imma kienu żgħar. Fjum l-Assunta bin-nies fuq is-sur il-kol fis-silenzju jaraw ix-xena ta' qudiemhom fil-Port il-Kbir jasal il-bastiment Ohio li wara vjaġġ twil irnexxielu jitrakka max-xatt fid-9:30 ta' filgħodu, vjaġġ li fl-aħħar kien qiebes mhux ħażin b'dan il-bastiment ikun mejjun minn qatt ta' dajjes oħra biex jibqa' fil-wiċċ. Il-bastiment Ohio kellu l-aktar provista kruċjali fuel, mediċina u tqieq bil-poplu Malti 80 sena wara baqa' jsejjaħ dan il-konvoj bħala dak ta' Santa Marija, il-konvoj li salva lil Maltin tul it-tieni gwerra dinjija.